Milkom, ninigrazzjakom li qegħdin hawnhekk. U ninigrazzjakom ukoll inħares il qudiem anke biex nisma' l-interventi tagħkom dwar dan is-suġġett. Darba kien hemm anzjan ta' 80 sena. U kien qiegħed fil-għalqa tiegħu qed iħawwel xi żrira. U dana bil-paċenzja kollha, bit-tbatija ta' anzjan illi kien qed jagħmel it-toqob, il-ħofor, mela ż-żerrija, mir-ringiela ż-żerrija, dew tilgħin ixtieli u beda jieħu ħsieb u jindokra kull xitla bil-paċenzja kollha. U ġie t-tifel tiegħu ta' xi 55 sena, għallu x'qed tagħmel pa. Għallu mhux aħjar qed tistrih. Għallu issa ma tarax illi dawk għal xejn qed tiżraħħom. Għallu dawn huma siġar taż-żebbuġ, ibni. Għallu ħames sin oħra, sis sin oħra nibdew nieħdu l-frott tagħhom. Għallu ma inti mhux ħad tkun hawn jew tkun xi aħd, ma tkunx qed tieħu l-frott. Għallu ma inti tkun qed tieħu l-frott. U li jidek ikun qed jieħdu l-frott. Qed trom dak is-siġar li hemm hemmhekk dawk żeraħħom missieri. Qed trom dak is-siġar li hemm hemmhekk dawk żeraħħom min-nannu tiegħi. Buż nannuk. Kieku ma kienux huma, aħna ma kilniex. Kieku ma kienx missieri, jien ma kilx. Kieku ma kontx jien, int u wliedek ma tiklux. U għalhekk qegħdin hawnhekk primarjament biex nisimgħu lil xulxin u biex ninaqdu anke f'diskussjoni ħalli nitalmu aktar minn xulxin u nqajmu kemm jista' jkun aktar għarfien dwar dan is-suġġett daqshekk importanti. Kif tafu wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-IPCC donu din il-materja ħadet aktar in-nar ngħidu aħna bil-Malti. Forsi anka telat iktar il-fuq fuq l-aġendi globali u ta' kull pajjiż. U naħseb li għad daqs illum manna daqshekk responsabilta biex tassew naraw bil-fatti u mhux iktar bil-kliem ser nagħmlu għaliex dak li għamilna sissa evidentement ma kienx biżejjed. U dan qed ngħid kemm f'Malta kif ukoll madwar id-dinja. U għalhekk ħadna ħsieb norganizzaw din il-laqgħa biex naraw flimkien anke b'riżultat ta' twissija inkwetanti tal-Code Red li ta' r-rapport tal-IPCC li juri li ħajkun hemm żieda ta' 1.5 gradi Celsius sal-2040. Meta tieqaf taħseb tara xi ħaġa illi hija mhux daqshekk inkwetanti u hija 1.5 però l-2040 it's within our lifetime. U l-affarijiet jaf ikunu għar għaliex tista' tasnen ilu fil-ħames, 10, 20 sena li għaddew il-previżjonijiet ma kinux daqshekk żiena u donnhom dejjem qegħdin imorru għall-għar. Imma xi fisser dan għall-pajjiżna, xi fisser dan għall-Malta? M'għandix dubju li ħajkun ta' impatt qawwi kif diġà qed nħossu qegħdin naraw diġà qed nesperjenzaw diġà differenzi. Sajf li għadda, forsi għax ninsew ukoll, ma sajf li għadda kien hemm ġranet, kien hemm drabi fejn edna ma qatt ma ħassejt jien daqshekk sħana. U pajjiżna nibża li se jkollna effetti aktar minn pajjiżi oħrajn. Raġuni hija sempliċi. Ma tantx għandna fejn ħarbu. Ma tantx għandna għoljiet fejn itilgħu jew muntani x'nesploraw. Ir-roqa li għandna hija li u rridu ngħixu fiha. U allura illum li diġà qegħdin effettwati b'mod sproporzjonat, aħseb wara kif se nkunu effettwati ftit ta' snin oħra, 15, 15 sena oħra. Kif tafu Malta mdawra bil-baħar u allura hemmhekk għandna komplikazzjoni oħra, mhux hekk? Għaliex il-baħar żgur illi ma nistgħux nikkontrollaw. U anke l-livelli allura li dejjem jollew anke skont il-previżjonijiet se jolqtuna mhux jista' jolqtuna, se jolqtuna żgur u jħallu l-impatt tagħhom.
Niġeħdin naraw effett fl-agrikoltura tagħna. Il-ġlieda l-ilma, hemm min jgħid li x'aktarx se tkun il-ġlieda tat-tielet gwerra dinjija. Naħseb illi diġa qed nesperjenzawha. In-nuqqas ta' ilma f'pajjiżna ilu magħna sfortunatament. Ma tantx kellna gvernijiet li ħasbu fit-tul dwara iva qegħdin nieħdu l-ilma mill-baħar, però m'aħniex qegħdin nagħmlu biżejjed biex nieħdu ħsieb li ftit ilma veru tajjeb li jinżel bnin propju meta tagħmel ix-xita. U allura nobbligu anke hawnhekk li nindirizzaw din l-ixu bis-serjetà. U nixtieq għalhekk naħseb naqsam magħkom daw it-tliet sibijiet. Illi aħna nixtiequ naraw illi nagħmlu li nistgħu biex innaqsu l-ħsara li qed issir. Ma kif? Irdu nkunu eżempju aħna għall-bqija tad-dinja bil-politika li aħna se nkun qegħdin inħadnu. Irridu nassiguraw li l-miri tagħna ikunu aktar ogħla u li nindirizzaw bis-serjetà il-gravità ta' sitwazzjoni. Jien naħseb li innaqsu l-miri żgur mhijiex is-soluzzjoni. U qed nagħmlu ħażin meta nagħmlu hekk. Jiena ngħid anzi l-miri rridu nolluhom. Aħ jew nolluhom u nilħuhom bi ftit mill-imbaxxuhom biex nkunu nilħaqnihom politikament, però ma nkunux għamilna l-akkwisti meħtieġa għall-ġid tal-klima tagħna. Irridu naffrontaw dawn is-sfidi tal-klima u mhux narmu xi gaman qabel ma tibda l-isfida stess. Bħalissa sfortunatament inħoss li jekk qegħdin nagħmlu. Għaliex meta aħna nixtru minn pajjiżi oħra, bħalma qed nagħmlu mal-Bulgarija biex inkonna allura l-emission credits, naħseb li qegħdin nitfgħu x-xugaman, narmu x-xugaman. M'aħniex qegħdin nindirizzaw anki aħna f'pajjiżna din li xu bis-serjetà. It-tieni rridu nsibu mod u modi adattati biex innaqsu l-impatt li fiċ-ċert ser ikun qed inħossu fil-futur qarib. U għandna bżonn inżidu l-ispazji miftuħa fis-siġar, bis-siġar tagħna. Naraw kif ħanamlu biex naqilbu għal sorsi ta' enerġija nadifa. Aħna ħabbarna fil-fatt il-pjanta enerġija tagħna propju madwar 6 xhuril u għedna fiċ-ċar il-miri anke f'dak li qasam irid ikun għalin u nistgħu nilħuhom jekk naħdmu bis-serjetà bi pjan li jkun cross party. Ma nistgħux tibqgħu nippjanaw għal sena sentej tlieta għal leġislatura waħda. Imma rridu naħdmu nippjanaw għal leġislatura waħda tnejn tlieta erba. Dal-pajjiż għandu bżonn pjanijiet fit-tul. U għalhekk ili ngħid li għandu bżonn u għandna bżonn politiċi maturi u serji. Bħal dak l-anzjan li huwa matur, li huwa serju u qed jaħseb fil-bogħod għal volja wasal fit-tmiem ta' ħajtu. Għalija ma tagħmilx sens li Malta timplimenta liġijiet Ewropej fuq energy efficiency biss billi jġgħlek tagħmel energy performance certificate. Qisu dan xi ħaġa li l-aqwa li tagħmilha, l-aqwa li n-nutar jiġbru daċ-ċertifikati, ma mbagħad fir-realtà ma qed isir xejn. Mhu qed jiswa assolutament xejn fuq dan. Żgur illi David jaf ħafna ħafna aktar minni. It-tielet għandna bżonn u għandna nsibu mod kif nistgħu noħolqu attività ekonomika ġdida fil-waqt illi l-parti tagħna nagħmluha biex nippruvaw intejbu tassew is-sitwazzjoni. Irridu nadattaw għas-sitwazzjoni u nistinkaw biex il-miri ekonomiċi u ambjentali jimxu eight feet. Din hija l-vokazzjoni ewlenija li l-Partit Nazzjonalista għandu illum. Dan kollu żgur ma jistax isir mingħajr ftit ħsieb dwar u ppjanar serju ta' ħafna nies. Tagħna l-kol, imma mhux tagħna biss. Għandna bżonn illi niġbdu u nżidu r-riċerka u l-innovazzjoni lejn il-gżira. Dan nagħmluh ukoll billi ntejbu r-reputazzjoni tagħna. B'hekk nistgħu nattiraw il-ġeni u l-inventuri tal-lum. U ta' għada biex Malta jkunu parti mir-revoluzzjoni ġdida illi din l-era tinħtieġ. Hemm bżonn nibdew billi nieħdu r-riedni f'idejna u nibdew nissemmew internazzjonalment għar-raġunijiet it-tajba u mhux għar-raġunijiet il-ħżiena. Ejjew nibdew nuru li aħna kapaċi. Kapaċi nimbidlu u kapaċi nbidlu. Għandna bżonn nimbidlu
u għanna bżon imbidlu. Irridu nsiru l-aħjar verżjoni tagħna infusna. Il-Partit Nazzjonista, aħna wkoll, bdejna mill-kliem ngħaddu għall-fatti. U fil-fatt qegħdin naraw illi niġġu ċertifikati mill-ISO rigward il-kredenzjali ambjentali tagħna. Ħloqna wkoll il-grupp PN Greens, permezz tal-PN Greens qed nħolqu aktar kuxjenza ma wkoll pressjoni kemm interna kif ukoll esterna biex ikollna aktar għarfien ġol l-partit u anki barra biex nagħmlu l-affarijiet dejjem aħjar. Qegħdin nużaw il-crowdsourcing għas-soluzzjoni ambjentali aħjar fih dan il-partit qed nitkellmu u niddiskutu mal-partijiet interessati. Il-kriżi ta' tibdil fil-klima hija kwistjoni urġenti li għandha d-dinja kollha u dana mhuwiex biss tad-dinja kollha, imma tal-pajjiżi kollha, tal-popli kollha u tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Jekk intkom temnu kif naf, kif jien konvint li temnu, li t-tibdil fil-klima tista' servi bħala opportunità għall-ekonomija Maltija, ejjew naħdmu flimkien. Jekk temmen li r-reputazzjoni ta' pajjiżna nistgħu nużawha għal ġittana imma wkoll biha nistgħu anke nispiraw pajjiżi oħrajn, ejjew naħdmu flimkien. Aħna ħerqana biex nisimgħu anki s-soluzzjonijiet u l-idejat li għandkom intkom, għandna l-enerġija, imma fuq kollox għandna r-rida politika li l-kliem immexxuh u nagħmluh konkret, mhux fil-konkrit, imma fil-fatti għal ġid tal-klima ta' pajjiżna u għal ġid tal-klima dinija. Illum rridu niżiraw flimkien iż-żerriegħa ta' dik is-siġra illi wliedna u wlied uliedna iridu igawdu il-frott tagħha. L-għażla hija f'idejna. Mill-kliem irridu ngħaddu għall-azzjoni. Nirringrazzjakom.